My Residence at Pine Forest Lodge huwa l-isem ta' ktieb miktub mill-professur Viktor Mallija Milanes li jitratta r-riflessjonijiet ta' raġel ta' 80 sena li ma' raġel beda jgħix waħdu wara li martu bdiet issofri mid-dimensja. Dan il-ktieb għalkemm bi-storja fittizja huwa bbażat fuq realtajiet mill-ħajja tal-kittieb. Ma' dan l-istazzjon huwa tkellem dwar episodji ta' solitudni li ħafna anzjani jgħaddu minnhom hekk kif il-mara jew ir-raġel tagħhom ikollhom jiddaħħlu f'dar tal-anzjani. Tkellem dwar is-solitudni li tinħass meta anzjan jidħol f'daru vojta u lanqas ikollu persuna ma' min jgħid kelma. Viktor għallinna li s-solitudni marret għall-ar waqt il-pandemija meta l-viżiti fid-djar tal-anzjani kienu limitati ferm. Huwa spjega li One News kif tema li tispikka fil-ktieb kollu hija dik tar-rieda sabiex wieħed jeleb kull ostaklu sabiex itejjeb id-dinja ta' madwaru. Jekk hemm ir-rieda li jiġu meluba dawn in-nuqqasijiet tista' ssir. Taljani jgħidu volere potere. Jekk trid issir, where there is a will there is a way. Kemm ġenwinament irridu li nimmiljoraw is-sitwazzjoni. Is-sitwazzjoni jiġifieri ta' sħabna. Waqt it-tnedija ta' dan il-ktieb f'Kazarkati fejn jgħix Viktor, tkellmet iċ-chairperson ta' Vassallo Group Natali Briffa Farrugia. Hija stqarret kif dan il-ktieb huwa xempju ta' anzjanità attiva u kif ir-riflessjonijiet li hemm fl-istorja għandhom jitqiesu bħala kontribut importanti lejn is-soċjetà. Il-kontribut tiegħu u r-riflessjoni tiegħu, il-kritika tiegħu hija importanti ħafna li tasal ma' lilna kollha. Il-vuċi tiegħu tant importanti għalina li wasalna biex nippubblikaw dan il-ktieb u hemm ħafna talimiet, riflessjonijiet li jistgħu joħorġu minnu. Intant il-kap eżekuttiv ta' Kermol tan-nota kif ir-riflessjonijiet li hemm fil-ktieb jagħtu opportunità sabiex jiġu indirizzati l-isfidi li jaffaċċjaw l-anzjani. Aħna nħeġġu ħafna l-anzjani jibqgħu attivi u dan huwa wieħed mill-aqwa modi kif nagħtu rigal lura lis-soċjetà minn anzjan li għandu esperjenza diretta ġo dar tal-anzjani issa isbet fuq abjad qed jgħidilna x'inhuma d-diffikultajiet li jaffaċċjaw l-anzjani ġewwa djar residenzjali tagħna.